Għalajna nġaw skustil jemek sorej. Xmada din Maurizio Bezzani, tafx, kħiċu l-naqsa l-emergenza. Le, marid nuhu xej, ħagġa wahda bessili, t-nbija u l-lukanta li laqabel għada. Nasa kamil tafxa, ħagġa wahda bessili t-speċini, l-industrija ta' turizmu, s-tiħu ta' għalis fil-mat ux minna. L-industrija turistika t-dependi minn kullħat, kull felessi fresh li mramek kied il-buznannu. Tibżax għannu, nissa mandu mux mundu għal-lukanda. Ċanina taċ kem ferħet, ma tasaret taf li ntiqbilt maħna u kol? Mela din il-ġimma ħadet zewx ferħet, ja maħr għalija, zewx ferħet ħadet, u għahda li dan dik il-xemma dak il-minawl, u l-ħahra li qbilt maħkun nsambija u l-Luganda. U le, muxek, ċanina trid li nkunu ferħanin u kontenti u fil-paċi. Allo kien minn sada bret rasa xibkienu ħalim da finiexu fil-paċi li jenna. Mux baħad li bkaħla maħna, għat marajta disħamar għali, dakin għad ixxeba bizdaħet. Ma nafx għal-fejl biz dik l-uniformi, ma ta' mal-bib ktibna daqsilx close down, minn tridu jiġi ċenz. Il-bniedem laħħa ħaġa li tmutlu hija t-tama, u jena din it-tama li l-Luganda ma tinbiex. Il-bxera tiegħek irrid hija morinża minn hemm u b'dan aħsel u naddafu farfar kollhom kien milli jrid jiġi jixtri l-Lukanda jrid jara l-post pupilla. Isma, intom għadkom ħadtuni 10% minn flus id-daħlu tal-Lukanda. Ftakar Ġannina li jindejhem ma koqbajt fil-ġitu fin-niket. X'niket? Imdejjem pappejta tajjeb minn fuq darna ħabba dak il-baħnan unjorant ta' żewġ toħti. Taħseb li ġibu 60,000 lira tagħha. 60,000 lira? Mela ma tafx kemm għolha l-bini jent irridu nġibu mill-inqas tliet darbiet iżjed kemm qed tajt int. 180,000 lira? Bl-10 fil-mi. Le, m'għaliex noqgħod nattil fil-flieles qabel ma jfaqsu. Għax milux ukoll minn li ħandaħħal 40,000 lira u spiċċed biex ħadd tilqata' ta' ħajti. Għadni skantakhom nixef sal-ġurnata mqazza tal-lum. U ma nafx kif qed dik li stapa fuq res dak il-Malti tal-Londra qatlitu. M'għandikx biex tiskanta ruħi hu. U ħtijata kollox Maurizio kollox tortijaw li jiġri. Allura taħseb li diddarba nbeħħuha Ġannina. Did-darba nbijawa żgur, għax mhux qed jopponi, għan se tgħidx kemm qed jirsisti biex nbijawa. Għandu raġun, mhux se jirsogri jaqla xi baħar maqala. Issa tara kif nbijawa did-darba. Għandu ma ġiex. Jiena hawn għadni nistenna fuq it-telefon għadu kif qalli li għandu jiġi ma' xi ħadd li hu interessat jixtri l-lukanda. Il-bib kien imbexxa u b'qajdieħel jien bonġol il kulħadd. Ma kellux xi ħadd ieħor miegħek! Iddispjaċini ma taħbit li tħabbart kien kollu għaxejn. Ma baqgħux ukoll dir wieħed irreġistrat fl-organizzazzjoni tat-turiżmu li ma għamilx kuntatt miegħu. Kollu għaxejn. Jiġifieri mistej xi ħadd il-lukanda? Ħadd. Ħadd! Jekk hawn xi ħaġa li nobod nagħmel li nirrepeti, dak li nkun għaddi kif hekk. Ħadd! Jiġifieri ma jista' jsir xejn. Xejn. Ma nafx kif hux fatta, mexxewilkom li din il-lukanda għandha risq ħażin. Naturalment, ħadd mhux se jixtri l-lukanda b'risq ħażin, għax naturalment ma jkunx jista' jsir sinjur minnhom għal-għada. Imma xi ħaġa jien nagħmlu ta' jien mhux biħsieb li nibqa' minuta oħra ħu ġew. Daskem kont inħobba x'inlu bogħla dil-lukanda. Issa tard wies, kieku smajt minn bil-bidu kieku m'aħniex nissiltu llum biex nbijaw għall-lukanda, kieku ilha mibjuha. Jidher l-silvestijaj ma bżonnu aktar hawn ġew. Jiġifieri inti żgur li m'hemm xejn x'nagħmlu sur Bartolo Buġejja. Nistarajt xi ħaġa jien? Tajt mhux tassib soluzzjoni, bħalek ċens. Ma sabx sur Bartolo Buġejja tassib int? Aqtaħħa int, ċans jitkellem. Kompli ċens jitkellem. Iġifieri sur protokoll, żgur li m'hemm xejn wieħed jista' jagħmel biex tinbih il-lukanda? Mhux ġa għalek ċens li m'hemm xejn xista' jagħmel? Xejn. Għax ma tnolulux vodka f'xi xarba ħafifa magħha. Biss wieħed ma jiġi ħafna tafux. Ikun hemm bżonn li wieħed jikkonċentra iżjed u jfittex fil-garigoli ta' moħħu għal soluzzjoni. Ħammur nġiblek ftit vodka. Ġiblu fleshkom mill-ewwel. Iva. Kull ma tmur biċċa qed isir aktar interessanti. L-isfida hemm qiegħda li ssib soluzzjoni ta' problema li m'hemmx soluzzjoni għaliha. Kolli najt, l-soluzzjoni għed fittax ħarġitlu minna. U kem fejdu biex jisibu d-soluzzjoni, taf kem idu għan fuq. Biex jisib soluzzjoni għal-problema, li mem soluzzjoni għalija, taf jisib ħarajnek mux ċajta. Ma jħassna Flavia, kif tista jisib soluzzjoni għal-problema, li mem soluzzjoni għalija. ċallek ċens? Laqqas nefes, li kogu mux għaddej jisu magna tal-isserrar, kod nasbu mej. Riet! Ma jgħalqax għara li xarraf li xkun vodka. Nasab il-soluzzjoni għed fitxaw għat li kun riet. Nisidu għadwa, erba siħed għan fuq għal-kwit, biex jisib għasew. Ħaġa waħdem xnamlu, xnamlu. Nistennew. Meta nkun qiegħed hawn nistħajl li ġejjin xi turisti kun ħadd is-salb biex imur noħdhom il-bagalji minn idejhom. Imma fuq tassab fuq xogħol ieħor ċens. Kieku tassew il-lukanda tinbeħ għas-somma li semmejtu intom ikolli flus biżejjed biex neftaħ lukanda arrasi. Veru ċens. Jekk ikollhom bżonn xi impjegati, lili jgħodni wieħed minnhom. Imma kif ma tixtieq tagħmel nafsek għad il-fissazzjoni li għandek għall-lukandi jgħid. Minn dejjem kelli dik. Kom biex toħlom ta'? Biżejjed għandna wieħed hemm fuq joħlom. Nsellem lil kulħadd. Allura kollha sew. Kollox sew xiex! Biltu bennit kobli l-għamlu kif għettir kamien? Naħseb li l-alkohol għadu ma sventax minn ġofieħ, aħjar ta' bħadhom jisrift tiħor. Stenna, stenna ġdom tal-protokoll għandhom lingwa li jom. Biltu jom għabiltux? Jek najdu lek li qbilna? Allura kollox sew.
Issa stess nagħmel żewġ telefonati l-Ingilterra, l-Ġermanja, l-Italja, Franza. U fiż minn jumejn jew tlieta ikolna numru ta' xerreja prospettivi barranin. U dan ġej minn bara biex ixil lukanda tagħna? Lukanda falluta u risqa ħażin. Mhux talli timbih il-lukanda, talli l-prezz iġibu tagħha se jkun fenomenali. Per eżempju? Żgur li jkun jaqbad is-sitt figuri bl-ewwel diġitali ma tkunx iċken minn numru 5. Possibbli? Kemm qal Ċensinu? Lele, ma nista ngħidlek, mhux talli ħajkolli frus biżjed biex tiftaħ lukanda u nagħmilha golf kors magħha wkoll. Issa, xorkom se jkun li tilqgħu lil dawn in-nies u kemm idumu hawn idduru magħhom u tieħdu ħsiebhom. Araw li jkollkom biżejjed fliexken ta'. Tal-vodka! Skuża ta', ma qed issemmi numri ta' nies. Dina xi kumpanija li għandha shareholders? Itimgħuhom tajjeb u tħalluhom neqsim minn xejn. M'hemmx tagħmelux! Fejqlejna bajda naqlutni u fejħaffirna ħofra nħafru barriera. Għandek tajt l-industrija tal-kappar kellha tkun biex ħajkonna dal-ġiet kollu? Għax bis-saħħa tal-kappar għajdek ix-xeba. U bis-saħħa ta' dik ix-xeba ċċettajt il-fatt li għandha dinbeħ il-lukanda. Viva l-kappar! Jien għandek hemm saqsejt mistoqsija dwar shareholders u għad nibla tweġiba. Shareholders? Da min semma shareholders? Il-numru ta' nies li semmejt huma kollha individwi li ġejjin apposta biex jibidjaw fuq il-lukanda tagħkom. X'jagħmlu? Jiġifieri, il-lukanda tagħkom se tinbih Berkant. Min joffri l-aktar jieħodha. Berkant? Istenna ftit. Issa jew tħallu f'idejja u nieħosib kollox jien. Jew inkella tu nigrok ieħor u nitlaq il-barra. X'se tagħżlu? Jien ngħid li qabel ma nħodu deċiżjoni finali hemm żolli naħsbuha sewwa l-ewwel. Jien ma narax oħra, lokalment m'għandniex ċans inbijaw żgur. Ikolna neħdu l-parir tal-protokoll. Pari, pari wara ġarba vodka jew? Isma' kultant l-affarijiet ma dajsiru hekk, ċombuhom iktar jirnexxu. Ejjew ngħidu li donni xarejja ftehmu bejni tomajt. U jżommu l-prezz baxx u ma x'nagħmlu hekk ma jkunx titqubina. Da sekkand raġun Flavia. Però Maurizio qed tikkonferma li ma tarax iktar il-bot minn imnieħek. Imma inti dejjem taqbad miegħu l-aħħar hekk tal-baldejjem biżejjed. Isma' isma' ma nħodux niġġieldu, issa taf l-aħħar għax nirvinaw kollox għaddieħu kommission u għaddieħu l-Irkant. Dej kwestjoni ta' naqblu ma naqblux m'hemmx tiġbid l-hawn u l-hemm. Jien naqbel li tinbih b'Irkant. Jien naqbel li nbijaw bl-Irkant. U mela kollox sowsa nbijaw. Issa naftit, l-ewwel tinsaqsi mistoqsija l-Bartolo Buċejja. Ara naqra kemm jien beżżur, issim tista' topponi Flavia. Meta jkun it-tweġib għal din il-mistoqsija nuħu deċiżjoni jien. Importanti ġer tagħmel il-mistoqsija, Sinjura, għax ma fimtiex. La tbattel il-flix kun tifhimha. Jiena saqsejt qed xiġi minn dawn ix-xarija li ġejjin hawnhekk fil-lukanda jżommu l-prezz baxx. Jiġispeċina ngħidlek li inti miftuma mill-affarijiet internazzjonali u dak kollu li qed jiġi fid-dinja tal-lum. Ara ġejja gwerra oħra. Jien se ġib nies minn pajjiżi Ewropej apposta biex indaħħalhom f'pika bejniethom. Bekk żgur li l-lukanda ġġib prezz tajjeb. Aktar ma jippikaw biex tagħti tagħhom, aktar jaqbel lilkom. Insomma, bejn qed nifmek u bejn qed li ta' ma kompli. Franza ma tixtiex tixtri laħam mill-Ingilterra, mhux għax il-laħam Ingliż huwa kontaminat, imma biex kisri lasuq. Il-Ġermanja trid li fis-suq ikollha leħen skont kemm kbira u b'saħħitha. L-Italja. U l-Italja semmihom x'dawk jippur World Cup u kollox sewwa lihom. Qegħdin taraw, erba' pajjiżi jgħixu taħt l-istess bandiera u l-erba' jiġbdu għal rashom. U hekk se jiġri l-lukanda tagħkom. Tgħid se jkun hemm ministrija. M'hemmx tagħmel Flavia. Għala għajnek u qed iva. Iva. This is the bedroom. Nice, nice. This is the corridor. Very nice, very nice. The doors. Oh, nice, nice. Ma tiksrux qalbu bniedem, inti kollox nice. Very nice, very nice, very nice. We go to see the next corridor. And this is the kitchen. It's very nice. Nice. It's strong. Look. It's made to last. You last. Any questions, please? Are you married? Reception. Oui, oui, reception. Oui. New furniture. Nice. Nice, nice. Bell. Mur ix-xejja l-qashaq il-ħilli qed naħli miegħek. Għaddi, għaddi, x'għad li jismek? Iviva, jina l-Irkantatur nasab li tafu bija. Da żgur li nafu bik, tex kemmilna nistennew. X'idirlek mill-lukanda? Jina taf titklimu u ħafna fatti. Isma taf tajdijek joġbok fejn nistan sib, l-sur Bartolo Buġeja. Bla dubju ta' xejn, dak dejjem l-istess post issibu. Mela allura jekk imorru l-barana insibuh żgur, eh? Eżattament, mid-dinnaħa sur-Irkantatur. Sur Bartolo Buġeja, wasal l-Irkantatur. Wasal jien ħabibi, kifin għandek kollox lest? Jina naħseb għal kollox. Intazzaw? U fiex konaw? Iviva, inti mawx palek, eh? Isma namillek wieħed. U inti għamel wieħed. Isma, taħseb li konna xinkwit? Ma naħsibx. Nisab organizzat sal-inqas dettall. Inti mawx palek, isma u meta trid nistgħu nibdew, eh? Isma, daw l-10? L-10. Isma, tiegħi l-offsina neqes 10. Maurizio, Flavia, hemm ġew qed infittxu, ħorġu se jkollna diżastru! Diżastru? Inqala xi hawnx! Jew xi aħbar ħażina! Aħbar tajba oħra ħażina! Ejma, ejma, lejt l-aħbar it-tajba, ħalli jekk imut bl-aħbar il-ħażina mod kuntenta! L-Irkantatur wasal!
Allora u l-aħbar il-ħażina. L-irkantatur għandu l-istess gosti tal-protokoll, vodka. Akkol! Jekk ma naraw sanawlu nibdew l-irkant issa, daqshekk ħajjispiċċa kollox għaddiegħux ir-rejja għaddiegħu l-irkantatur. Ġew mhux qed jaqbdu bejniethom fuq il-ħin. Wieħed qed jgħidu nofs l-għanqas 10, l-oħra qed jgħidu l-10. Imma issa tlieta u nofs! Mur fittex il-Maurizio u Flavia, jaħna qbad ix-xerrejja kollha ndaħħalhom fir-reception. Issa qabel jereq il-vapur. Sinjuri, jisa nitkellem bil-Malti li għalli xdini għal-lingwa li tatni ommi. U barra minnek, nibza li nuża l-sinjuħor il għalix il-kollegi illustri tijaj igaraw l-sigġijiet. Għajdu l-om jaqraw il-karti li għandhom fidejhom u jkunu jafu xed ngħid. Ladies and gentlemen, please read the papers. Liżgħej il-karti, leġġi l-fogli. Jekk kollox f'postu nistgħu nibdew l-irkant. L-ewwel prezz, sinjuri. Nistenna li xi ħadd minnkom jagħmel l-ewwel prezz. Intom rajtuha l-lukanda, tafu x'fiha u bħala esperti f'dan qasam tafu wkoll x'tiswa. Ħamsa u 20,000 lira. 25,000 lira. 25,000 Maltese liri. 26,000 lira. 26,000 lira. 26,000 Maltese liri. 26,000 Maltese liri. Emissi jolli aktar, irrit nisma minn għandkom. 27,000 lira. 28,000 lira. Min se għajt 28,000 lira? Tafu, sinjuri, li lukanda bħal din tiswa żgur aktar minn hekk. Ah, 30,000 lira. Issa qed nisma xi ħaġa tajba. Issa u tajdu li ġejtu minn tant bot biex tistru xi ħaġa li tiswa s-soldi. Min se qed 35,000. Issa, tafu li tiswa 35,000. 35,000. Min se jgħid li 35,000 lira? Bravo, sinjur. 40,000 lira. 40,000 lira addirittura. Bravo, sinjur. Veru taf tixtri. Erbajn elf lira, zgur li mhuwiex prezz ġust għall-lukanda bħal din. 60,000 lira! Bravo, sinjur! Bravo! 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 Għaxal liri, għaxal! Good night. Minu liħor, rrit nisma aktar! Għassa bdejt nisma xi ħaġa surrit in-nies! 70,000 lira! 70,000 Maltese liri! 90,000 lira! Bravi! Imma issa rrit nisma 100,000 lira. Min se jgħid 100,000 lira? Isaw, tkellmu. 200,000. 200,000 Maltese liri. Imma ma sewwa smajt 200,000 lira Maltin. Sewwa smajt. 300,000. 300,000 lira. Sewwa smajt jien. Smajt sewwa. 400,000. 400,000 lira. 400,000 lira. 400,000 lira darba. 400,000 lira darbtejn. Ġibu li vodka doppja. 500,000 lira. 500,000 lira darba. 500,000 lira darbtejn. 600,000 lira. 600,000 lira darba. 600,000 lira darbtejn. Minnija, Flavia, minnija. Safla ħlisna minnija. 60,000 lira kommixi. Viva l-kantatur. 600,000 lira darba. Ħaġa. 600,000 lira darbtejn. 700,000 lira. 700,000 lira darba. 700,000 lira darbtejn. 700,000 lira dak is-sinjur ten wara. Mi bjuha.